Il-Qorti Kostituzzjonali preseduta mill-imħallef Francesco De Pasquale ċaħdet it-talbiet li saru mill-professur Arnold Cassola f'kawża li fetaħ biex jattakka l-mekkaniżmu kostituzzjonali li mill-elezzjoni ġenerali li ġejja se jassigura rappreżentanza aktar ugwali bejn in-nisa u l-irġiel fil-Parlament. Il-Prim Awla tal-Qorti Ċivili, sede kostituzzjonali, laqet tnejn minn 3 eċezzjonijiet preliminari mresqa mill-Avukat tal-Istat. Waħda mill-eċezzjonijiet li ntlaqgħu mill-qorti titratta n-nuqqas ta' interess ġuridiku tal-professur Cassola. Fuq dan il-punt il-qorti kkunsidrat il-fatt li Cassola minkejja li kellu kull opportunità li jressaq l-ilmenti u suġġerimenti tiegħu lill-Kumitat Tekniku maħtur mill-Gvern, waqt il-proċess ta' konsultazzjoni dan ħass li ma kellu ebda kontribuzzjoni xjati lill-istess kumitat u dana għal raġunijiet personali tiegħu. Għalhekk il-qorti qablet mal-Avukat tal-Istat li jekk kemm il-darba Cassola vera kellu x'interess fil-mod ta' kif tiġi żviluppata din il-liġi kien minn tal-inqas jitlob biex jieħu sehem fil-konsultazzjoni pubblika. Il-qorti qalet li l-azzjoni ta' Cassola hija bbażata unikament fuq eventwalitajiet u suppożizzjonijiet u hija nieqsa mill-elementi attwali u personali tiegħu. Il-qorti qablet ukoll mal-Avukat tal-Istat dwar in-nuqqas ta' applikabilità tal-Karta ta' Drittijiet Fundamentali tal-Unjoni Ewropea għal każ in kwistjoni. Dan fid-dawl tal-fatt li l-Karta ta' Drittijiet Fundamentali tal-Unjoni Ewropea tapplika biss f'dak li konċerna l-iskopu l-applikazzjoni tal-liġijiet tal-Unjoni Ewropea u mhux f'materji illi jaqgħu fil-kompetenza tal-Istati membri bħal huma l-elezzjonijiet nazzjonali. Il-qorti għal dawn ir-raġunijiet għaddiet biex tiċħad it-talbiet ta' Cassola bl-ispejjeż kontra tiegħu. It-tim legali mmexxi mill-Avukat tal-Istat Chris Toller kien kompost minn Dr. Corinne Paċ u mill-Avukat Estern Dr. Jonathan Attard li kien jifforma wkoll parti mill-Kumitat Tekniku għat-Tisħiħ tad-Demokrazija li ħadem fuq din il-liġi. Kien f'April tas-sena li għaddiet lill parlament Malti b'63 vot favur u 2 kontra approva l-abbozz ta' liġi li emenda l-Kostituzzjoni ta' Malta u l-att dwar l-elezzjoni ġenerali sabiex ikollna rappreżentanza aktar ugwali bejn in-nisa u l-irġiel fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż.